Minuti tal-Kunsill taħlaraw li għandu fideħ One News jiġdu t-taħwit finanzjarju l-ex Sindku Nazzjonalista Helen Gauci taħlet fih lill-amministrazzjoni lokali bit-tmexxija tagħha. L-istess taħwit u abbużi li wassuha biex il-ġimgħa l-oħra tiġi sfiduċjata mill-maġġoranza tal-kunsillieri, inkluż mill-Viċi Sindku Francesc Attard li ddeċidiet li tirriżenja mill-Partit Nazzjonalista proprju minħabba ħlasijiet dubjużi u irregolari li kienu għaddejjin. Wara li Attard fl-aħħar ġimgħat marret indipendenti, il-Partit Nazzjonalista spiċċa fil-maġġoranza tal-Kunsill u Helen Gauci ġiet sfiduċjata fit-tmexxija. Fost dan it-taħwit jirriżulta li Gauci kienet tresqet komunikazzjoni waqt laqgħa tal-Kunsill biex issir attività tal-boxing flimkien ma' terzi waqt din il-laqgħa li saret fid-9 ta' Frar tal-2024 lejn tmiem l-aħħar leġislatura. Helen Gauci dakinhar ukoll Sindku tal-PN kienet qalet lil sħabha l-kunsillieri li kienet kapaċi ssib sponsors għall-attività għaldaqstant kien hemm qbil mill-kunsillieri preżenti. Minkejja dan wara li għaddiet l-attività organizzata b'xejn fil-pjazza tal-lokal fi 11 ta' Mejju tas-sena l-oħra, il-Kunsill ġdid elett fit-8 ta' Ġunju beda jirċievi kontijiet biex jitħallsu u li jaqbżu l-20,000 euro. Bħala abbużi oħrajn li rriżultaw fl-aħħar xhur, il-budget ta' din l-attività qatt ma tressa uffiċjalment u qatt ma kien approvat mill-bqija tal-Kunsill. La darba Helen Gauci bħala Sindku naqset milli tagħmel dak li kienet obbligata li tagħmel. Il-liġi tal-Kunsilli Lokali tajt mod ċar li nfiq kapitali mill-fondi tal-Kunsill jeħtieġu ġustifikazzjoni bil-miktub u jiġu approvati skont il-proċeduri stipulati. Minn barra hekk kull ordni, kuntratt u ftehim għax-xiri ta' xogħlijiet, oġġetti u servizzi għandhom ikunu approvati mill-Kunsill. Għaldaqstant fil-każ ta' din l-attività jidher li Helen Gauci mxiet b'mod irregolari jekk mhux illegali. Skont il-minuti li huma pubbliċi, Gauci kienet qalet biss li se jinstabu l-sponsors biex ikopru l-ispejjeż involuti mal-attività. Jirriżulta li dan kollu seħ mingħajr trasparenza ċara fl-infieq u bla kuntratti mal-hekk imsejħin sponsors. One News informat li waqt li s-segretarja tal-Kunsill preċedenti kellha l-barka ta' Helen Gauci stess biex mexxi bl-attività, l-organizzaturi silhom jiġru wara l-Kunsill ħlasijiet mill-21 ta' Mejju tas-sena l-oħra. Jirriżultanna li sallum din il-materja qatt ma ġiet diskussa f'din il-leġiżlatura ġdida, filwaqt li l-evidenza turi li fit-30 ta' April li għadda sar ftehim bejn l-istess Sindku Nazzjonalista u l-organizzaturi biex il-Kunsill jibda jħallas 400 euro fix-xahar sakemm tintlaħaq iċ-ċifra dovuta ta' xejn inqas minn 23,500 euro. One News informat li sallum dan id-dejn ukoll għadu ma bidix jitħallas.